Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U til-eżis l-lum qegħdin nofru l-Quddiesa għar-Roħ Teresa u Toni. Il-Knisja llum qed tiċċelebra wkoll it-Tifkira ta' San Tumas ta' Aquino, saċerdot u duttur tal-Knisja. Saċerdot li bħala missjoni personali kellu l-istudju biex jena nifhmu aħjar ċerta partijiet mill-Vanġelu u l-ħajja nisranija. Walek biex nitħejju tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Inti triq li twassalna għand il-Missier, mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħnina. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ntajtna f'San Tumas ta' Aquino sinjal ċar ta' ħeġġa l-Quddiesija u ta' ħerqa tagħlim imqaddes, għamel li nifhmu sewwa kull ma għallem u li nistgħu nixbħuh fl-imġiba ta' ħajtu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra lill-Lud. La darba ħuti għandna l-fiduċja li nidħlu fis-santwarju bis-saħħa tad-demm ta' Ġesu billi ngħaddu mit-triq ġdida u ħajja li hu fetħilna il-ġewwa mill-velu li hu l-ġisem tiegħu stess, u la darba għandna dan il-qassis il-kbir imqiegħed fuq il-familja ta' Alla. Ejjew nersqu b'qalb sinċira u b'fidi sħiħa, biqlubna mnatfin minn kuxjenza ħażina u l-ġisem tagħna maħsul bl-ilma safi. Nżommu sħiħ fl-istqarrija qawwija tat-tama tagħna għax ta' kelmtu huwa dak li jagħmlilna l-weda. Naraw kif nistgħu nħajru lil xulxin għall-imħabba u għall-emil tajjeb. Ma ninqatawx mill-laqgħat tagħna flimkien kif ħadu drawa jagħmlu xi wħud. Għamlu l-qalb lil xulxin. U dan wis aktar għandkom tagħmluh aktar ma taraw li qiegħed joqrob il-jum. Il-kelma tal-mulej. Aħna nfittxu l-wiċċek mulej, aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Tal-mulej hi l-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija, għax hu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda. Aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Min jista' jitla fuq il-għolja tal-mulej, min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu, min għandu jdejh indaf fuq qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruwa u anqas ma jaħlef bil-qerq. Aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla, is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Aħna nfittxu il-wiċċek mulej. Alleluja, alleluja. Fanal għal-riġlejja il-kelma tiegħek u dawl fil-modijiet tiegħi. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla: jaqgħu il-musbieħ iġibuh biex iqegħduh taħt is-sieħ jew taħt is-sodda, mhux fuq l-imnara iqegħduh, għax m'hemm xejn moħbi jekk mhux biex jinkixef u m'hemm xejn mistur jekk mhux biex jinġieb għad-dawl. Jekk hawn min għandu widnejn biex jisma' ħajjisma'. U qalilhom għodu attenti x'tisimgħu. Bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel jilkom u jingħatalkom iżjed ukoll. Għax min għandu jingħatalu
u min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu. Il-kelma tal-mulej. Hekk il-Vanġelu tal-lum ifakkarna punt ieħor nistgħu ngħidu fil-ħajja tagħna nisranija. Hekk ħafna drabi u hekk għandu jkun għax hemm l-istess stil tal-Vanġelu, meta nagħmlu l-affarijiet Quddiesa, meta nagħmlu l-affarijiet tajbin, m'hemm bżonn noqogħdu niftaħru bihom. Għax meta wieħed jagħmel ħafna ħsejjes bl-affarijiet tajbin, ikun jindika li forsi għadu lura fil-mixja spiritwali. Fil-fatt li Stess Ġesu għalinna meta tagħti karità li l-leminija m'għandix tkun taf xtat li x-xellugija. L-affarijiet ta' karità, l-affarijiet ta' ġid joqogħdu fiskiet bħal ħmira fil-għaġina biex dik tikber. Ma tkunx tidher mhux ingredient prinċipali l-ħmira, però importanti u tagħmel differenza kbira. Fl-istess ħin imbagħad hemm bżonn ukoll wieħed ikun konxju li aħna persuni li ngħixu flimkien. U meta persuna tgħix mal-oħrajn, dak li tagħmel l-oħrajn jarawh. U meta jarawh l-oħrajn, jekk jien nagħmel xi ħaġa tajba, l-oħrajn ser jieħdu minni eżempju tajjeb, u jekk nagħmel xi ħaġa ħażina, l-oħrajn ser jieħdu minni eżempju ħażin. U l-Vanġelu tal-lum jistedinna biex inkunu aktar konxi ta' din ir-responsabilità li għandna. Li kull wieħed waħda minna aħna responsabbli ta' dak li ngħidu, ta' dak li nagħmlu. Għax b'dak li ngħidu b'dak li nagħmlu nistgħu nistimulaw l-imħabba lil oħrajn, però kontra ta' dan nistgħu waslu l-mibeda, nistgħu nistimulaw l-imħabba lejn anfusna li importanti wkoll, u l-oħrajn jitalmu minna kif jieħdu ħsieb anke tagħhom infushom, per nistgħu nkunu ta' eżempju wkoll bil-maqlub ta' kif persuna ma tieħux ħsieb tad-don li hu l-ġisem tagħna. U nistgħu wkoll nkunu ta' eżempju jew ta' tfixkil ta' kif persuna għandha tkun fir-relazzjoni tagħha mal-Alla. Jekk persuna tkun dejjem il-Knisja mbagħad iġġib ruħha b'mod totalment differenti jid-dar, dik żgur ta' eżempju ħażin. Però persuna li fuq ix-xogħol id-dar tkun integra, tagħmel l-affarijiet sew mingħajr ma trid il-membri tal-familja tagħha fuq ix-xogħol tkun ta' eżempju tajjeb. Għalhekk jew illum nitolbu l-mulej u nitolbu ftit fuq dan l-aspett tal-ħajja tagħna. Jew nħarsu ftit il-mera, jew naraw ftit kif jarawna l-oħrajn u nsaqsi li nnifsi u ngħid jeqgħed inkun ta' eżempju tajjeb għall-oħrajn jew forsi ta' eżempju ħażin. Fiskiet nitolbu fuq dan. U issa nqumu bil-wifqa biex irresqu it-talbit tagħna il-missierna tas-sema. Tolbuk Missier ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-isqfijiet tas-saċerdoti biex bil-kliem bid-deċiżjonijiet li tieħu tibqa' tkun mużbieħ ta' dawl u ta' eżempju tajjeb. Nitolbu. Tolbuk għalina l-kol biex konxi mill-ambjenti li fihom aħna nipparteċipaw, dar, xogħol, postijiet oħrajn, naħarsu lejn il-mera mulej illum biex inkunu konxi aktar ta' xtip ta' eżempju aħna qed nagħtu. Jekk tajjeb insaħħuh, jekk ħażin neliminawh. Nitolbu. Resqulek Missier ħanin ukoll il-Pellegrini College jżuru dan is-santwarju u dawk li jsegwuna permezz tal-internet. Għejnhom biex kull wieħed u waħda minna insibu dejjem nies li jagħtuna eżempju tajjeb. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna.
Jitolbuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom kun joġob l-Alla l-mister li jista' kollox. Il-għamulej jislim bislim l-offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejda għad qaddis bis-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħar l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-Tifkira ta' San Tumas ta' Aquino, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaha fil-erf fit-tagħlim li hu x'għandha u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha, intennulek innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati, ħal ħobb sradd il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jiena nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fruħ Teresa u Toni, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għat lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħixu l-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, jew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina,
la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. If you
nitolbu. U Alla tista' kollox, qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.